2002 l-art tiġi rilaxxata minn requisitioned land ta' bilħaq tajjeb ukoll ninformaw in-nies requisitioned land x'inhi. Requisitioned land dik kienet biex jinqata' l-blat u issir il-breakwater ta' Hondo. Sewwa. Issa l-breakwater ta' Hondo bħalma kulħadd jaf ilu ma għamu jirandu 60 sena jiġifieri rib 50 sena u l-blat tiegħu għadu mhux 99%, 100% ta' dik laqqas tara xejn minnu huwa immermer, jiġifieri kwalità tajba ħafna dak il-breakwater. Li ġara jien nifhimha u nixtieq insiba x'imkien. Il-kundizzjoni x'kienet li quddiem naturalment jieħdu l-blat, ħaġa sewwa, għandna bżonnu għawde, kellna bżonnu huwa neċessità llum laqqas biss taħseb li tgħaddi mingħajru. Imma mbagħad nifhem jien li wara li ddubbajt bil-ħaġa messek tarġa' tirritorna kif kienet bejn wieħed ieħor lura. Imma dan ma sarx. Dejjem ħalleħ John mitlu hekk biex jgħidu hemmhekk derelict area u bittik latek nibnuh biex insebħuh. Ġifieri inti taħseb li saret bi strateġija li talaq il-Hondo. Hekk nemmen iva. Sewwa. Ġifieri kien hemm dan l-iskop li nħalluh jintalaq biex imbagħad ikun is negozju minnu. Jiġi xi hero u jgħidilna ara kemm ħanġibulkom sabiħ. Sewwa. Issa fi-2002 insomma tidħol l-ewwel applikazzjoni. L-ewwel applikazzjoni kienet għal minalija ma nafx kemm naf li kien hemm Marina żgur. Kien jekk tista' Ġulien tella li waħda. Hemm lista sħiħa. Laqqas bista nagħti ġifieri. Mela. Shortly after, MERPA received an application to build a yacht marina. A hotel, mela hotel minna kien fih 195 rooms eitherly. U 283 villas. 283 villas, flats and bungalows. Okay. Fil-fatt xejn għamel kien kont qabbat il-Jeremy Bosovan. Għamlinna l-istudju tal-aspett soċjali. Bosovan, tafimma Bosovan? Min jaffimma Bosovan? Word entrepreneur, anthropologist. Anthropologist. Bosovan li ħareġ bit-teorija ta' amoral familialism. Li tkellimna dwara episode 3 ta' dal-podcast ma' Albert Bell. U kien għamel Cappellan of Malta minn għalli jew mhux jew dak xogħol. X'għamel? Kien kiteb ħafna kitab ħafna fuq is-soċjetà Maltija u kif taħdem u għal ħafna kritika ta' ġifieri dwar l-affarijiet li qal. Però jekk imbagħad Ġulien stajtella naqra l-kitbiet ta' Bosovan, nu minn għalija. BOYSEVVAIN. Imma semma ta' diversi drabi ma l-ewwel darba li konna semmejnieh ma' Dr. Albert Bell. Mela, il-lukanda kienet 110 bedroom hotel set on 9 floors. Respect. Papa, ta' 9 floors, emmek ta'. Mela, 25 self-catering villas, 60 self-catering apartments, 200 multi-ownership residential units. Dak fil-bidu. Okay. Consisting of apartments, maisonettes and bungalows, over 1,200 underground car park spaces, a chapel, importanti, meta tkun trid tibla l-alla trid mort erru kol, administration offices, shops and restaurants. Issa, trid qisu kol darba oħra. Li meta konti għax imbagħad bdejt nitlob bħala Moviment Ħarsin Hondo nkun fil-laqat. Darba minnhom Żomm, għax qed naqbżu biċċa mill-istorja. Il-Moviment Ħarsin Hondo x'inhu? Issa, dal-li ġara kien batalja Don Anton Refalo, Don Anton Sultana, għax kien sema ħafna affarijiet għaddejjin li ma kienx hemm ħeġġa biex nipproteġu dik l-erja. U tkellemna fit-tul u ħareġ bl-isem tal-Moviment Ħarsin Hondo, il-grupp. Sawa. Jien li għamilt inaqat ma erba' ħbieb xejn speċjali jiġifieri ħbieb li nafdhom, konna nintaqgħu id-dar tiegħi u bdejna nintaqgħu u ngħidu x'nagħmlu u bdejna. Kontu nkwetati? Ma tafx li tinkwieta. Intqajna u ddeċidejna li nagħmlu petition fi spiċi nistaqsu lin-nies
ta' x'jaħsbu fuq il-proġett ta' Hondoq ir-Rumien. Fil-bidu meta beda dal-moviment, kemm kontu nies? U kemm konna forsi 6-8 ma konniex nies kollha għandna żmien nies li veru jħobbu l-qala u konna niftehmu. Mela, tlaqna?